Ordni ġdida ta' protezzjoni maħruġa din il-ġimgħa mill-era se żżid l-infurzar u l-immaniġġjar tas-siti tal-Għadira s-Safra u l-Iskoll tal-Għalis. Dan tħabbar mill-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia kif spjega li permezz ta' provviżjonijiet ġodda issa l-era se tindirizza l-espansjoni taż-żona protetta mill-awtorità u li hija biswit il-Blat tal-Għalis. Permezz ta' dan l-avviż il-ġdid, issa l-era tista' tinforza ċertu attivitajiet li affettwaw lil dan is-sit, inkluż ir-remi ta' skart, nirien fil-beraħ u barbecues madwar is-sit kollu, kif ukoll aspetti oħra relatati mal-abbuż ta' ċertu speċi u l-introduzzjoni ta' speċi oħra mhux endemiċi. Mary Therese Gambin mit-taqsima tal-biodiversità u l-ilma fih dan l-era spjegat li r-regolamenti l-ġodda se jasseguraw aktar protezzjoni permezz ta' konservazzjoni u maniġġjar tal-abitat naturali u l-ispeċi li jgħixu f'dan is-sit, kif ukoll ser jippermettu l-implementazzjoni għal miżuri ta' konservazzjoni f'dan is-sit. Magħna spjegat ukoll li din iż-żona protetta hija mħarsa mill-kaċċaturi San Ubertu. Dan is-sit partikolari ħdimna ma' diversi entitajiet fosthom anke pereżempju Ambjent Malta. Imma għandna wkoll management agreement mal-kaċċaturi San Ubertu fejn aħna ddiskutu magħhom miżuri li għandhom isiru u noffru fondi biex ikunu dawn jistgħu jitwettqu biex anke dan l-ambjent naturali wieħed jista' igawdih u jifhem aħjar u japprezza l-importanza tiegħu. Il-President tal-Kaċċaturi San Ubertu Mark Mifsud Bonnici saħaq fuq l-importanza li jiġu protetti dawn is-siti. Il-benefiċċju li nżommu siti bħal daw fl-istat u nikkonservaw huma li dan il-siti ovvjament ma' żminijiet qed jonqsu. Li huwa importanti li l-ftit li fadal nibżgħu għalih u nożżuh. Minħa tiegħu il-Ministru għall-Ambjent Aron Farrugia spjega kif din iż-żona kollha tilqa' sit Natura 2000 li jilqa' fih bosta speċi ta' flora u fawna li huma dipendenti fuq l-ilma sal-mastru waqt l-istaġun tax-xitwa. Hawnhekk qegħdin naraw li ħankomplu insaħħu l-biodiversità anke permezz ta' ilma sal-mastru li se jkompli jgħin l-ispeċi, il-flora u l-fawna illi hawn biex bekk dan il-post intuħ lura lill-familji Maltin u Għawċin igawdu l-biodiversità u l-ekosistema tal-pajjiż.